Il-Maltin u l-Awċin għandhom moħħhom mistrieħ mal-Partit Laburista u dan xhieda ta' track record eċċezzjonali li ħaddan matul is-snin ta' tmexxija mill-gvern f'pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, indirizzata mill-Ministru Stefan Zrinżot Soppardi u d-Deputata Amanda Spiteri Grek, fejn saħħu kif Gvern Laburista biss jibqa' l-garanzija li dak li jwiegħed iwettqu. Il-proposti li tħabbru sissa mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela it-3 u l-4 huma mmirati biex jisostnu lil kull Malti Wawċi f'kull pass tal-ħajja. Dan ukoll fid-dawl ta' aktar proposti li se jitħabbru mill-Partit Laburista li jħaddan il-kredibilità tal-poplu biex jagħti garanzija għal dak propost. Il-Ministru Zrinżot Soppardi saħaq li biex partit fil-gvern jwettaq dawn il-proposti, il-kredibilità fost il-poplu u l-ekonomija stabbli li sostni dak imwiet huma sagrosanti. Meta l-poplu jħares lura lejn il-mod kif ħdimna, dak li qegħdin nwedu f'din il-kampanja elettorali għandu valur akbar. Għandu valur akbar għax in-nies jafu illi dak li jwiegħed il-Partit Laburista se jkun qed isib gvern illi jikseb l-appoġġ tal-poplu imma jkun gvern illi jimplementa dak illi jwiegħed. U allura niġu biċċa minn quddiem hawnhekk mhux biss nitkellmu dwar dak illi hija triq il-quddiem, imma nitkellmu biċċna minn quddiem dwar track record b'saħħtu ta' wedi elettorali li saru realtà li ġew implementati u dana huwa il-messaġġ ewlieni illi Partit Laburista fil-Gvern mill-ġdid we can deliver. Id-Deputata Spiteri Grek rimarkat li pajjiżna telaq minn ekonomija staġnata iżda llum grazzi għall-għaqal u l-bżulija ta' Gvern Laburista reġa' qajjem sew fuq saqajja l-ekonomija Maltija. Għaldaqstant, tennit li kull Malti Wawċi għandu moħħu mistrieħ mal-Partit Laburista. Għalhekk magħna l-poplu jaf fejn qiegħed. Għandna l-kredibilità u track record illi nwettqu dak illi nwedu. U għandna l-kompetenza ekonomika favur l-istabilità biex dak li nwedu nkunu nistgħu nkomplu insostnuh. Għalhekk, int moħħok mistrieħ mal-Partit Laburista. Moħħok mistrieħ għaliex bl-esperjenza tiegħu jaf li se jwassal il-proposti tiegħu li jibqgħu ipoġġuk fiċ-ċentru u jkun miegħek f'kull pass. Għalhekk aħna nemmnu f'Malta tagħna għaliex il-ħolma tiegħek hija l-proġett tagħna.